F'din l-aħħar sena, 60% tan-negozji f'Għawdex għamlu investiment biex ikabru l-operat tagħhom. Din iċ-ċifra ħarġet minn stħarriġ ippubblikat mill-Kamra tan-Negozji l-Għawdex u l-Awtorità għall-Iżvilupp Reġjonali ta' Għawdex li għamlet bejn Settembru u Marzu li għadda. L-istħarriġ li sar ma' 80 negozju f'Għawdex wera li aktar minn nofs in-negozji qed jippjanaw li jkomplu jinvestu fis-sitt xhur li ġejjin, speċjalment fis-settur tal-beħ bl-ingross u bl-imnut, il-kostruzzjoni, l-arti u d-divertiment u s-servizz ta' akkomodazzjoni u ikel. L-istess tħarriġ wera wkoll li matul l-aħħar sena kważi 40% tan-negozji żiedu n-numru ta' nies impjegati magħhom. Nofs in-negozji li pparteċipaw fl-istħarriġ għallu li jippjanaw li jżidu n-numru ta' nies li qed jaħdmu magħhom fi żmien is-sitt xhur li ġejjin, speċjalment fis-settur tat-turiżmu, il-manifattura u s-servizzi professjonali. Iż-żieda fl-ispejjeż kienet identifikata bħala tħassib ewlieni għan-negozji. Dan jirrifletti wkoll fl-aspettattivi tal-prezzijiet tal-prodotti jew servizzi mixtrija u fl-aspettattivi tal-prezzijiet tal-prodotti jew servizzi mibjuwa. Madankollu, l-istħarriġ wera li 60% tan-negozji enfasizzaw li m'għandhomx intenzjoni li jollu il-prezzijiet tal-prodotti u s-servizzi mibjuwa matul is-sitt xhur li ġejjin.